Żona ta' 10,000 metru kwadru f'San Vincenz de Paul li kienet tintuża biss bħala bitħa inbidlet fi ġnien terapeutiku mibni apposta għal persuni bid-dimensja. Dan il-ġnien ġie inawgurat wara li tlesta xogħol fuq b'investiment ta' 3/4 miljun euro. L-idea wara ġnien ix-xewqa sbieħ nibtet minn grupp ta' studenti universitarji li ħarġu bl-idea ta' diżinn ta' ġnien li jgħin u jistimula il-moħħ ta' persuni bid-dimensja. Il-kap eżekuttiv ta' Residenza San Vincenz de Paul, it-tabiba Josiane Kutajjar, spjegat ma' One News il-karatteristiċi uniċi li jsawru lil dan il-ġnien u jagħmluh attrajenti għal kull min jgħaddi minnu. Fih ħafna wkoll stimulu ta' sensi oħra. Tisma' l-safar, għandhom il-mużika, it-tip ta' fjuri li poġġejna, għandhom ir-rokna aromatika biex jistgħu jħossu u jxommu ir-riħa tal-herbs. Ġifieri minnu nnifsu se jkun qed jistimulhom barra minn hekk huwa safe ħafna. Ġifieri meta bniedem bid-dimensja se jkun qiegħed idur f'dan il-ġnien jista' joqgħod idur waħdu għaliex qatt ma ħajintilef. Il-Ministru għall-Anzjanità Attiva ġewwa Tjena Bela innota li fil-passat iż-żona li fiha sar il-proġett kienet miżbla tal-Armata Ingliża li fiha kienu jintremew kanuni u biċċiet ta' ajruplani. Għaldaqstant tenna s-sodisfazzjon tiegħu li minn miżbla tal-gwerra issa hawn ġnien tax-xewqa sbieħ. Innota wkoll b'mod pożittiv kif din l-idea ġiet miż-żgħar għal kbar u dan il-kunċett għandu jitħadem aktar fil-prattika għal proġetti futuri. Irrimarka li bħalissa f'pajjiżna madwar 7,000 persuna jgħixu bid-dimensja u għambassar li dan il-numru mistenni jitriplika fis-snin li ġejjin. Għaldaqstant il-bżonn ta' proġetti bħal dawn li jagħtu nifs ġdid lil persuni li jbatu f'postijiet magħluqa u jgħixu ħajja b'diversi kondizzjonijiet. Hawnhekk tista' ssir group therapy, anke jekk ma ssirx group therapy, li pazjent bid-demenzja joħroġ fi spazju miftuħ u jista' idur, jisma' qed nisimgħu l-safar, hemm mużika fil-background, jista' ixomm rwejjaħ ifuħu. Ġifieri dik diġà minnha nfisha hija terapija. Allura dan huwa l-propju kunċett holistiku biex dawn ir-residenti jieħdu r-ruħa.